Bħala segretarju parlamentari responsabbli miż-żgħażagħ wieħed kien jistenna li Kita Zoppardi jafsew x'qed jagħmel il-gvern biex jiġġieled il-pjaga ta' traffikar ta' droga f'pajjiżna, speċjalment wara dak li stqar il-Maġistrat Joe Mifsud fil-qorti il-ġimgħa li għaddiet fid-dawl tal-każ traġiku li fih inqatlet iż-żagħżugħa Pelin Kaja. Fil-qorti il-Maġistrat Mifsud iddikjara b'mod ċar li d-droga qed toħloq kultura tal-mewt f'pajjiżna u kien jibes ferm fid-diskors tiegħu sabiex l-awtoritajiet jieħdu azzjoni meħtieġa. Iżda meta Kita Zoppardi kien mistoqsi jekk jaqbilx ma' dak li qal il-Maġistrat Joe Mifsud huwa der maħsud bħal donnu lanqas kien jafx qal il-Maġistrat rigward it-traffikar ta' droga. Bħala membru tal-kabinet li tirrappreżenta ż-żgħażagħ taqbel ma' dak li qal il-Maġistrat Joe Mifsud dwar id-droga f'pajjiżna? X'qal fakkarni eżatt x'qal? Li d-droga qed iġġib kultura tal-mewt f'pajjiżna. Id-droga ma daħlitx issa. Meta mistoqsi mill-ġdid jekk il-gvern se jieħu azzjoni rigward il-problema ta' droga f'pajjiżna, minflok wieġeb ħadna lura għas-snin design u fil-waqt li minn taħt l-sin qal li l-gvern għandu pjanijiet sabiex jaffaċċja din il-problema, xorta baqa' ma semma lanqas imqar azzjoni waħda. Taqbel ma dak li qal il-Maġistrat? Nimxu għaddi. Però ma weġibniex. Għatlek fi żmien il-Partit Fi żmien il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, traffikant ewlieni ta' droga, Kwejruz, spiċċa tħarrab mill-pajjiż. Maħna fuq issa qed insaqsuk għax il-problema qed tikber. Għandkom xi pjanijiet? Xejn biex ħataffaċċjawha? U x'inhuma mela? Mhux ħatajdli x'inhuma l-pjanijiet? Il-każ li semma s-segretarju parlamentari laburista imur lura għall-1994 meta dak iż-żmien Gvern Nazzjonalista kien ħarrex il-liġijiet ta' pajjiżna għal min jinqabad jitraffika droga.